L-imħabba għan-numri u l-matematika mhux kull student ħaddana, iżda permezz ta' proġetti u ideat ġodda mħejjija fil-klassi din qed issir aktar possibbli. Dan hekk kif is-suġġett tal-matematika m'għadux biss mgħallem bil-kotba, karti u kitba, iżda qed jieħu l-ħajja fil-klassijiet. Bl-istudenti jkunu qed jistennew il-lezzjoni bil-ħerqa biex jieħdu żemm f'xi attività li qed tgħinhom japplikaw kunċetti matematiċi għal sitwazzjonijiet realistiċi. F'seminar mifrux fuq jumejn bl-isem ta' tikka matematika, 150 għalliem u għalliema minn skejjel primarji u sekondarji naqdu flimkien biex jaqsmu l-idejat tagħhom iżda anke jitalmu minn xulxin. Jiena mill-lat sekondarju nieħu pjaċir nattendi wkoll għax insir naf anke x'qed isir fl-iskejjel primarji li knowledge tiegħu taħħad il-biċċa tax-xogħol ma tantx ikollex ovvjament fil-primarji ma tantx inkun. Għal daqstant inkun naf x'qed isir u nkomplu nistgħu bħala sekondarju mbagħad nibnu fuq dak li sar fil-primarji. Is-Sinjura Grek qalet li dan is-seminar jgħin direttament lill-istudenti għax kull għalliem jieħu miegħu idejat ġodda li jista' japplika fl-iskola li jgħallem fiha. Heath Schembri, edukatur, qal li permezz dawn il-proġetti il-matematika tieħu l-ħajja. Il-matematika qiegħda tieħu l-ħajja. Ġifieri matematika mhux biss mill-kotba, mhux biss mill-handouts, imma matematika ħajja bi proġetti fejn l-istudenti qed jagħmlu, qed jikkollaboraw, qed jaħsbu gruppi u hawnhekk ikollna showcase ta' proġetti minn skejjel varji fejn edukaturi stess jippreżentaw il-frott tal-ħsibijiet li huma jkunu għamlu. Marjella Galja, uffiċjal edukattiv tal-matematika, spjegat kif dawn il-prattiċi jiservu ta' għajnuna l-istudenti li forsi jħarsu lejn is-suġġett tal-matematika b'inqas interess. Dawn il-proġetti bis-saħħa tagħhom ikun hemm tagħlim divers għall-istudenti. Dawn il-proġetti joffru ħafna opportunitajiet għat-tfal biex l-attitudni tagħhom lejn is-suġġett titjib u jmorru aħjar. Bekk, permezz dawn il-prattiċi, l-istudenti bidlu l-ħarsa tagħhom lejn dan is-suġġett li fil-waqt li qabel kienu biss jisimgħu u jiktbu, issa qed jieħdu gost waqt li jitgħallmu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.